Is-sena u l-bidu tas-sena l-ġdida. Fl-aħħar tas-sena fis-6:15 filgħaxija u d-diesa ta' ringrazzjament fil-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta. Fl-ewwel tas-sena fid-9:30 ta' filgħodu u d-diesa fil-Kappella tad-Dar tal-Providenza fis-Siġġiewi flimkien ma' residenti tad-dar. Fl-4 ta' Jannar fid-9:30 ta' filgħodu u d-diesa fil-Festa tal-Epifanija tal-Mulej fil-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta. Nawguraw li jkollkom sena mimlija saħħa, paċi u tama li Alla biss jaf jagħti. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Illum qegħdin niċċelebraw is-7 jum tal-ottava tal-Miliet. Il-Miliet tant hija festa kbira li ikollha ottava, ġifieri 8 ijiem. Il-festa nkomplu niċċelebrawha kif għamilna għal tul ta' 8 ijiem sħaħ. U llum ukoll is-sentiment tagħna huwa wieħed li qed jgħinna San Ġorġ Preka fit-talba magħrufa tiegħu grazzi Sinjur Alla u aħfir li Sinjur Alla. Illum kif wasal biex jintemm kapitlu ieħor mill-ħajja tagħna, is-sena 2025, aħna nersqu lejn il-Mulej b'sentiment ta' ringrazzjament lilu għat-tajjeb kollu li tagħna għalkemm ipproteġina, sentimenti ta' maħfra għall-iżbalji tagħna, għad-difetti tagħna fejn weġġajna l ħadd ieħor forsi, sentiment ukoll ta' riparazzjoni biex allura insewwu dak li ma kien sew fil-ħajja tagħna, kif ukoll sentiment ta' interċessjoni nitolbu lil Alla biex is-sena li ġejja tkun sena fejn naqduh aħjar, fejn inkomplu nkunu ta' ġid għal xulxin u fuq kollox qrib tiegħu. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħa niċċelebraw il-misteri qaddisa. Mulej Ġesu, inti rid tkun adorat nhar it-twelid tiegħek mill-Verġni Marija, minn San Ġusepp u mir-Rajja ta' Betlem. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Mulej inti l-Immanuel, Alla magħna, Alla lina, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej inti l-Verb inkarnat, il-Verb tal-la magħmul bniedem għalina. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja lil Alla fil-għoli ta' smewwiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajr għall-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tnekki d-dubit tad-dinja ħen għalina. Int li tnekki d-dubit tad-dinja il-qattal btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħen għalina. Għax int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti rid li fit-twelid ta' ibnek iseħħ il-bidu u l-qofol ta' kull rabta tagħna miegħek. Għamel li nkunu sem mill-wirt ta' Kristu li fih tinsab il-milja tas-salvazzjoni tad-dinja u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu
Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Uliedi, waslet l-aħħar siegħa. Smajtu li għandu jiġi l-Antikrist? Issa araw, ħafna Antikristi ġaderu minn issa u minn dan narfu li waslet l-aħħar siegħa. Dawn ħarġu minn fostna, imma ma kinux minn tagħna. Li kieku kienu minn tagħna kienu jibqgħu magħna. Għalhekk kien jeħtieġ li jkun magħruf li mhux kulħadd kien magħna. Intom iżda għandkom id-dilka mill-Qaddis u dan tafuh il-koll. Ma ktibtilkomx bħalli kieku ma tafux il-verità, imma x'tafuha u tafu wkoll li ebda erq ma jitnissel mill-verità. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħaj lill-Alla. Salm risponsorjali. Ħaj firħu s-smewiet u titenna l-art flimkien. Ħaj firħu s-smewiet u titenna l-art. Għannu l-mulej għanja ġdida, għannu l-mulej fl-art kollha, għannu l-mulej birku ismu, ħabbru mill-jum għall-ieħor is-salvazzjoni tiegħu flimkien. Ħaj firħu s-smewiet u titenna l-art. Ħaj firħu s-smewiet u titenna l-art. Ħaj ħabbat il-baħar u kull ma fih. Ħaj jifraħ ir-raba u kull ma fih. U jannu bil-ferħ is-siġar kollha tal-bosk flimkien. Ħaj jifirħu s-smewiet u titenna l-art. Quddiem il-mulej għax ġej biex jagħmel ħaq mill-art u jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja u mill-popli bis-sewwa tiegħu flimkien. Ħaj jifirħu s-smewiet u titenna l-art. Il-verb sar bniedem u għammar fostna. Lil dawk li laqgħuh tom is-seta li jsiru u li Alla. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Il-bidu tal-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. Fil-bidu kien il-verb u l-verb kien ma' Alla u l-verb kien Alla. U kien fil-bidu ma' Alla. Kollox bih sar u xejn ma sar mingħajru. Kull ma sar kellu l-ħajja fih u l-ħajja kienet id-dawl tal-bnedmin. Id-dawl jiddi fid-dlam, imma id-dlam ma jilbux. Kien hemm raġel mibgħut minn Alla jismu Ġwanni. Dan ġie bħala xut biex jixhed għad-dawl, biex bih kulħadd jemmen. Ġwanni ma kienx id-dawl, imma ġie biex jixhed għad-dawl. Dak id-dawl veru li jdawwa l-kull bniedem huwa u ġej fid-dinja. Kien fid-dinja u d-dinja saret bih, imma d-dinja ma rfitux. Ġie f'daru u niesu ma laqgħuhx. Imma lil dawk li laqgħuh tom is-seta li jsiru ulied Alla, dawk li jemmnu f'ismu, li twildu mhux mid-demm, anqas mill-ġibda tal-ġisem u anqas mir-rieda tal-bniedem, iżda minn Alla. U l-verb sar bniedem u għammar fostna u aħna rajna l-glorja tiegħu, il-glorja li għandu mill-missier bħala ibnu l-waħdini, mimli bil-grazzja u l-verità. Ġwanni ta' xhieda fuq meta għajjat u qal, dan hu li għalih għedtilkom jiġi warajja, imma hu aqwa minni għax kien minn qabli. Għax mill-milja tiegħu aħna l-kol ħadna grazzja fuq grazzja. Alla ta' liġi permezz ta' Mosè, imma l-grazzja u l-verità
seħħew permezz ta' Ġesu Kristu. Lill-Alla għadu ħadd ma rah, imma għarrafunna li ben il-waħdini ta' Alla li ju fih dan il-missier. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Illum f'dan is-7 jum tal-ottava tal-miliet li huwa l-aħħar jum tas-sena għandna il-privileġġ u l-grazzja li għal darb'oħra nisimgħu din is-silta straordinarja. Smajnija fit-tielet qudiesa, ngħidu t-tielet qudiesa l-qudiesa tal-ġurnata tal-miliet li ssir allura matul il-ġurnata għax hemm qudies ieħor li nagħmlu fil-miliet, hemm tas-sebħ, hemm ta' nofs il-lejl u hemm tal-fġili. Din hija l-istess silta li nisimgħu is-silta mill-prologu ta' San Ġwan, l-ewwel 18 il-vers tal-Vanġelu skont San Ġwan, fejn għandna 50 kliem imma qawwija il-qofol ta' dak li qegħdin niċċelebraw u l-verb sar bniedem u għammar fostna u aħna rajna l-glorja tiegħu. Għammar fostna, jiġifieri huwa tella it-tinda tiegħu fost it-tinet tagħna, sar wieħed minna, sar il-ġar tagħna biex inkellmuh, biex nisimgħuh u jimxi fit-toroq tagħna, aħna nimxu miegħu u jimxi magħna. Għalhekk sar bniedem, għax il-mulej huwa ħaj fostna. Xtaqt nieqaf fuq vers illum meta aħna f'dis-silta tal-prologu ta' San Ġwan għandna l-kliem ġi f'daru u nisu ma laqgħux. U fuq dan minn kemm il-darba pritkajna aħna fuq dawk li ma laqgħux il-Ġesu. Forsi xi kultant konna aħna stess bl-ebussija ta' qalbna. Imma xtaqt nieqaf fuq l-oppost ta' dan, imma lil dawk li laqgħuh tom is-seta li jsiru u li Alla. Dawk li jemmnu f'ismu. Lil dawk li laqgħuh. Irrifletti ftit fuq dawk id-drabi kollha meta inti lqajt lill-mulej. Tilqa' lill-mulej ġifieri inti tisma' bil-qalb il-kelma tiegħu. Tilqa' l-mulej ġifieri tiddeċiedi li timxi skont kif jgħidlek hu. Tilqa' lill-mulej meta inti taħseb xi ħadd ieħor. Meta inti anki forsi ċempilt lil xi ħadd f'dawn il-jiem xi ħadd li kontilek ma tara, xi ħadd li qiegħed id-dar ma jistax joħroġ jew f'post ieħor. Inti tilqa' l-mulej kull meta taħseb f'ħadd ieħor. Meta inti forsi tajt xi karità. Tilqa' lill-mulej b'qalbek kollha meta inti tasal li taħfer il xi ħadd li forsi weġġek fl-imoddi. Tilqa' lill-mulej f'dawn il-jiem meta inti tagħmel minn kollox biex issewwi l-pontijiet li ġarfu ma' xi ħadd, forsi xi ħadd jiġi minnek, xi ħadd li taħdem miegħu, xi ħadd mill-ġirien, u inti tagħmel dan il-pass f'dan il-miliet. U dan huwa l-miliet veru mbagħad, il-miliet tas-sew. Għax inti qiegħed tas-sew tilqa' lill-mulej billi tagħmel dak li hu jixtieqek tkun mhux biss illum f'dawn il-jiem tal-miliet imma is-sena kollha u b'mod partikolari is-sena d-dieħla. U għalhekk meta dan tas-sew iseħħ, meta inti qed tilqa' l-mulej il-maxtura li tkellimna dwarha anki matul l-avvent il-maxtura vojta, issa laqet fiha il-feddej lil Ġesu Bambin. Il-maxtura ta' qalbek, issa hija mimlija. Kompli jgħix b'dan l-ispirtu. Irringrazzja llum lil Alla, itolbu maħfra, għamel riparazzjoni u fuq kollox itlob il-mulej biex il-barka tiegħu tkun fuqek matul is-sena il-ġdida li sa nibdew. Alla bat lill-Ibnu l-waħdini fid-dinja biex aħna jkollna l-ħajja permezz tiegħu. Nerfgħu lih bil-fiduċja dawn it-talbiet tagħna fil-waqt li nitolbuh u ngħidulu mulej, inti s-salvatur tagħna l-koll. Mulej, inti s-salvatur tagħna l-koll. Int li jurejt lilek innifsek lilna permezz tal-verb tiegħek magħmul bniedem, ejn lill-Knisja
biex turi mħabbtek lil bnedmin tal-lum bil-fedeltà tagħna lejn Kristu u l-verità tal-Evanġelju. Nitolbu. Mulej, inti s-Salvatur tagħna l-koll. Int li d-dinja ma laqetx il-verb divin tiegħek, erġa' dawwala llum ukoll bil-miġja tiegħu u qaddisha biex tilqa' d-don tal-paċi tiegħek. Nitolbu. Mulej, inti s-Salvatur tagħna l-koll. Int li tajt dinjità kbira lil bniedem bil-miġja ta' Kristu ibnek. Qawwi qalb dawk fostna li tilfu kull tama u ferħ sabiex jemnu li Kristu ibnek sar bniedem ħalli jimla bil-kuraġġ u t-tama l-eżistenza tagħna. Nitolbu. Mulej, inti s-Salvatur tagħna l-koll. Int li fidejk huma żminijiet, il-qarrat ta' ħajr tagħna fit-tmiem ta' sena oħra, aħfrinna dnubitna u berikna bid-don tal-paċi tiegħek għas-sena li ġejja. Nitolbu. Mulej, inti s-Salvatur tagħna l-koll. Mulej Alla tagħna, ikkonsagrana bl-Ispirtu Qaddis tiegħek biex nemnu fil-kelma tal-verità li għalina ħadet ġisem veru bħal tagħna fil-ġuf safi ta' Marija Verġni, ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. O Alla minnek ġej is-slim tagħna u r-rabta ta' qalbna miegħek. Għamel li bdin l-offerta nagħtu ġieħ kif jixraq lil kobor tiegħek u li nħossu ruħna mawqudin ħaġa waħda bit-tisħib tagħna f'dawn il-misteri qaddisa bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħħaj lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Lilu għal-kem bħala Alla ma nistawx narawh, rajnih fostna bħala bniedem. Fil-misteru qaddis tal-inkarnazzjoni u imnissel minnek qabel kull żmien bħala bniedem kellu bidu fi żmien biex fih innifsu jerġa' jwaqqaf kull ma ġarraf, iġeddet u jisaħħaħ il-ħolqien kollu, irreġġana lura mit-triq tat-telfin u jmexxina lejn is-saltna tas-sema. Għalhekk flimkien mal-anġli kollha aħna wkoll infaħruk u b'ferħ kbir intennulek Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewwiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-demm ta' Sidna Ġesu Kristu.
li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kullu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajr xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li neħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Iljun, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħolhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina il-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' żewġa San Giuseppe, mal-Apostli, mal-Papa San Silvestru u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu, it-talba tal-aħwa u li l-istess missier. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw ilejna u l-miġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu laqda li inti trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna stqarbnu bihom għall-ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek. Eħlisti meħtijiet kollha minn kull ħażen, żommni dejjem fidilejn il-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninfiret minnek.
Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din it-qarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħ u ta' ġismi. Danu Ġesu, l-Immanuel, Alla magħna, Alla għalina, ħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. U l-Verb sar bniedem u għammar fostna u aħna rajna l-glorja tiegħu. Grazzi, Sinjur Alla, u aħfirli, Sinjur Alla. Ġesu, jien għandi bżonnok. Nitolbu. Mulej, inti tmexxi l-poplu tiegħek b'kull xorta ta' għajnuna. Fit-tjieba tiegħek jaqaf magħna issa u għalli ġej biex nitfarġu kemm jeħtieġ bil-ħwejjeġ li għaddu u hekk inħabbirku aktar bil-qalb għal ħwejjeġ li jibqgħu għal dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku l-mulej u nroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. U iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Iċċelebra magħna u mal-Arċisqof Charles Scicluna tmiem is-sena u l-bidu tas-sena l-ġdida. Fl-aħħar tas-sena fis-6:15 filgħaxija qudiesa ta' ringrazzjament fil-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta. Fl-ewwel tas-sena fid-9:30 ta' filgħodu qudiesa fil-Kappella tad-Dar tal-Providenza fis-Siġġiewi flimkien ma' residenti tad-dar. Fl-4 ta' Jannar fid-9:30 ta' filgħodu qudiesa fil-Festa tal-Epifanija tal-Mulej fil-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta. Nawguraw li jkollkom sena mimlija saħħa, paċi u tama li Alla biss jaf jagħti. Illum qed nikkommemaraw il-25 anniversarju mill-ftuħ tal-ewwel Second State Shelter fih dan Fondazzjoni SEP
Fuq kollox niċċelebraw il-ħidma li għamlu dawk li ħadmu f'dan il-qasam. Matul dawn il-25 sena għena diversi nisa illi kienu qegħdin jgħixu f'sitwazzjonijiet ta' violenza domestika. Illum bħala parti minn din iċ-ċelebrazzjoni ikkommemorajna wkoll dan il-ġnien, is-Secret Garden. Hija wkoll okkażjoni fejn komplu nissiġillaw il-kooperazzjoni bejna bħala amministrazzjoni mal-Knisja. Ta' pjaċir kbir għalija li nkun f'dan l-ambjent straordinarjament sabiħ, ġnien, tranquill. Li huwa spazju fejn in-nisa wkoll jistgħu jsibu paċi. Iħossuhom safe, maħbubin, iħossuhom il-qwajn. Ħalli bekk ikunu jistgħu jirkupraw iktar minn dawk id-diffikultajiet kollha li jkunu għaddew minnhom u jibdew jgħixu ħajja il-bot mill-abbuż kif jixraqilhom. Nawgura li dan il-post ikompli jitrasforma ruħu bħala safe haven għal ħutna. Fl-isem tal-Missieru tal-Ibenu tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla ta' nisma' talbtana eħlesejna waqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' talbtana. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubitna, eħlisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw li kontemplaw fl-ewwel misteru tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li Sittna Marija li kellha tkun Alla. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-ferħ, meta Sittna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ikda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-ferħ, meta Sidna Ġesu Kristu twieled fl-ar ta' Betlem. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa nbilek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru tal-ferħ, meta Sidna Marija
u San Giuseppe preżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u l-għaddaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fil-ħames misteru tal-ferħ. Meta Sitna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-Tempju jiddisputa mad-dutturi. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u l-għaddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirkinti fost in-nisa u nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek
Imbirk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tama tagħna, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva, lilek nitniedu aħna nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Nitolbu skont il-fema tal-Papa. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għaffrinna b'nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu s-saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għall-erbieħ kollha tal-purgatorju, għatihom mulej il-mistriek ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Om Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torgi ta' David. Itlob għalina. Torgi ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf tallet neħid nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf tallet neħid nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf tallet neħid nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem
u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerru fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddex Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-ħaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetinna l-fidwa tiegħek int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikkun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza u makulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Giuseppe Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.
Amen.